الموزح ديك هو الأول من سنسي لا ميش شهاجة تداربة إميا شهاجة اللي بحسبنا إنكم بلوات ديين الموزية الموزيو تالارتي عالكومونيتا وما يستاش يكولوك أرتي عالكومونيتا يك ما ترساش لي الكومونيتا Il-qofol ta' muza u mannis, la' newlini ta' sensila ta' wirriet bit-tema muza ħdejk u li muza tressaq l-arti tal-kollezzjoni nazzjonali u xogħlijiet oħra eqreb lejn il-komunità. Illum insiru nafu aktar dwar wirja floratorju ta' Santissimo Kurġifiss f'Senglea b'ċelebrazzjoni ta' xogħol tal-artist Francesco Zara. Hawnhekk ġejna biex nitkellmu fuq Francesco Zara. Ġejna hawnhekk għax twieletaw u allura niċċelebrawha. L-aħjar elementi tax-xogħlijiet tiegħu qegħdin hawnhekk nirringrazzjaw anke lil kurja li tatna il-wieħed mix-xogħlijiet tiegħu li qegħdin fil-Arċidjoċesi, però mbagħad titqis il-kuntest. Il-kuntest qiegħed f'oratorju fejn mhux biss hawn il-pitturi tiegħu. Jiġifieri allura l-wirja ma tistrieħx biss fuq il-pitturi tal-kollezzjoni nazzjonali, imma il-pitturi u li għandna fil-kollezzjoni nazzjonali ingħaqdet ma dak li hawn fil-oratorju u anki se jkun aċċess għal wara tribuna għal wara l-artal il-Maġġur fejn fil-kor allura hemm żewġ xogħlijiet oħra li huma ta' Francesco Zara. U dak huwa l-kunċett allura ta' muża ħdejk biex niċċelebraw. Lil Francesco Zara biex niċċelebraw artist, biex niċċelebraw kull ħaġa li nistgħu niċċelebraw permezz tal-muża ħdejk, nidħlu fil-kuntest biex nispjegaw aħjar kif il-kollezzjoni nazzjonali titħallat mal-patrimonju, mal-bqija tal-patrimonju biex narfu aħjar dak li għandna biex ikolna identità u narfu wkoll l-identità tagħna. Il-wirja hija maqsuma f'ħames sezzjonijiet. U permezz ta' dawn il-ħames sezzjonijiet insiru nafu aspetti differenti mill-ħajja artistika ta' Francesco Zara. Naraw xogħol ieħor pereżempju ta' Antoine Favre li kien artist fl-istess żmien, kien ħadem fl-istess żmien ta' Francesco Zara. Hemm saħansitra wkoll id-dokument mill-arkivji tal-Knisja Parrokjali tal-Isla. Qed nirreferi pereżempju għad-dokument tal-Mamudija fejn hemmhekk hemm referenza tal-Mamudija ta' Francesco Zara fil-15 ta' Diċembru tal-1710. U mbagħad hemm xi dokumenti oħrajn illi jirreferu għal kummissjoni li għandha x'taqsam ma' dal-oratorju vera meravigljuż tal-Santissimu Kurċifiss kif ukoll il-pitturi li huma miċ-ċiklu tal-Passjoni ta' Kristu ta' Francesco Zara. Hija ħaġa sabiħa li qegħdin niċċelebraw il-Francesco Zara fil-post fejn twielet f'din il-komunità ġewwa l-Belt Senglea fejn anke wettaq diversi xogħol fosthom dawn l-erba' pitturi marbutin mal-Passjoni imma wkoll hawn xogħlijiet tal-familja tiegħu li hija l-arkitettura kollha ta' dan l-oratorju. Bħala komunità aħna gburin li din l-esibizzjoni qed issir hawnhekk u qed issir ukoll flimkien ma' Heritage Malta u mal-Muża. Naqgħadna flimkien biex niċċelebraw anke fl-anniversarju tiegħu. Hija ħaġa sabiħa li bħala komunità niċċelebrawh.